Proposti tal-assoċjazzjoni ta' min iħaddem kienu diskussi waqt laqgħa tal-MCESD u xhieda li dawn huma proposti kontroversjali kien il-mod kif żviluppa il-bidu tal-laqgħa. Fil-waqt li hija l-prassi li l-midja tkun preżenti għall-ewwel parti ta' din il-laqgħa, din id-darba ma kienx il-każ. Fil-bidu tal-laqgħa kienet issir il-preżentazzjoni tal-MEA. Hawn imsieħba soċjali oħra, primarjament il-Genuine Workers Union, oġġezzjonaw li l-midja tkun preżenti għal din il-parti, iżda mhux għar-reazzjoni tagħhom. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali John Bencini qal li hija prassi normali li l-midja titħalla tattendi l-ewwel parti tal-laqgħat u għalhekk wara dan l-iżvilupp intlabna nirtiraw għal kollox. Kien fawissu li għadda li l-assoċjazzjoni ta' min iħaddem ħarġet bi proposti għal tibdil flat dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali. Fost oħrajn l-MEA qalet li ħaddiema m'għandhomx jitħallsu l-benefiċċju tal-mart jekk ikunu huma stess li kkawżaw il-kundizzjoni tal-mart. Dan bħal meta jkunu xorbu żejjed jew inkella spiċċaw maħruqa minħabba x-xemx. L-MEA qalet ukoll li fil-liġi hemm nieqsa d-definizzjoni ta' kull min hu membru ta' union. Fost oħrajn l-assoċjazzjoni żidet tgħid li min iħaddem għandu jingħata l-awtorità li jitnaqsu l-pagi f'ċertu ċirkostanzi bħal meta ħaddiema ma jaħdmux in-notice jew meta mara ma taħdimx is-sitt xhur wara li tidħol mill-leave tal-maternità.